Ġiet imnedija Sports Visa li hi speċifika għal dawk l-atleti minn pajjiżi barra l-Unjoni Ewropea li jiġu f'Malta għal prova ma' timijiet sportivi. Din il-viża tagħti dritt lil persuna li jkun Malta għal mitjum biex jagħmel il-prova tiegħu ma' klabb irreġistrat ma' Sport Malta jew ma' entitajiet sportivi oħrajn nazzjonali. Sallum biex pereżempju klabb tal-futbol jew tal-water polo jistiden plejer għal prova rrid japplikalu għal dik li tissejjaħ short-term visa. Din il-viża tagħti dritt li wieħed ikun Malta għal perjodu qasir, iżda li teknikalment ma tagħtix drittijiet ta' impjieg jew ingaġġ f'xi attività ekonomika. Madankollu inġibdet l-attenzjoni minn diversi persuni waqt il-konsultazzjoni pubblika dwar il-Malta Labour Migration Policy biex isir riforma f'dan l-aspett ukoll. Kien għalhekk li tnejn filgħodu tnediet din l-Sports Visa. Naturalment biex wieħed japplika għal din il-viża hemm diversi kriterji fosthom li l-klabb irid jipprovdi kemm hu maħsub li jżomm il-plejer għal trejl f'Malta u jekk dan il-perjodu ta' prova jkun suċċess, allura kif il-plejer se jingħata kuntratt full-time mat-tim. Il-plejer jeħtieġ ikollu assigurazzjoni tas-saħħa, dikjarazzjoni mal-klabb u dikjarazzjoni li għandu l-mezzi biex jisostini lilu nnifsu kemm idum għal dan il-perjodu hawn Malta. Waqt it-tnedija tal-viża, il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà u x-xogħol Bajrin Kamilleri spjega wkoll li hemm diversi kundizzjonijiet fosthom li l-persuna involuta ma tkunx tista' taħdem f'attività li mhix l-isport. Sports Visa għal min jiġi jagħmel trial f'pajjiżna. Li qed nagħmluha ċara però ma jistax ikun hemm mod kif intuża loopholes. Jekk persuna ġej biex jilgħab il-water polo jew ġej biex jilgħab il-futbol, jista' japplika biss għal xogħol u mbagħad propju f'dak ir-rigward. Il-Ministru żied jgħid li din il-viża hija importanti għax proċessi bħal dawn huma aktar ċari u ġusti għal klabb sportivi Maltin, filwaqt li tagħti aktar kontroll lill-awtoritajiet Maltin.